Beda minn idea tas-Sur Mast Chris Role u iktar tard dan ix-xahar se jissarraf f'kunċert fil-Katedral Metropolitan tal-Imdina. L-Apokalissi ta' San Ġwan, miktub mill-awtur Paul Ellul bil-kompożizzjoni u direzzjoni tas-Sur Mast Role stess. Dejjem kien topik li affaxxinani u minn dejjem kelli l-idea li xi darba nixtieq nagħmlu. U fl-aħħar mbagħad ġiet l-okkażjoni li nagħmluh. Ġi fuq għalli isma' għandi proġett f'moħħi, għalli inti titħajjar għalli nagħmlu oratorju flimkien. Kont diġà għamilt l-oratorju fuq il-Beata Deodata Pisani fl-Imdina stess ma' maestro ieħor u għatlu bil-qalb kollha. Għatlu biċċa xogħol tremenda ħaddaħħalni fiha, għatlu ma nibda r-riċerka tiegħi u nibda naħdem fuqha. F'dan l-oratorju l-awtur u l-kompożituri offru kunċert futuristiku u interpretazzjoni tal-avvenimenti apokalittiċi bbażati fuq il-kitbiet ta' San Ġwan. B'kollaborazzjoni ma' Reġjun Punent, il-kunċert qed jittella minn Kunsill Lokali ta' Żurrieq li huwa l-unika kunsill lokali li għandu orkestra kif spjegat ma' TVM News is-Sindku ta' Żurrieq stess. Fiha ħafna mużiċisti, fiha madwar 70, nistieden in-nies biex jiġu hawnhekk, jidu pjaċir, għaż-Żurrieq ħajkonna transport ukoll aħna ħajkom xejn biex inħeġġu n-nies jiġu hawnhekk. L-oratorju huwa maqsum f'7 partijiet: l-eżilju, is-7 indirizzi, l-għotja tal-ktieb, is-7 siġilli, it-taqbit, ir-rebħa u t-tmiem, u ser ikun qed jittella f'19 ta' April.